Malta Group B. in Group B. Italy in Group B. In Group B. Min dakinhar li telaw il-polot għal partiti ta' kwalifikazzjoni għat-tazza tad-dinja tas-sena d-dieħla li se ssir fil-Brażil għaddew kważi sentejn u għal bosta dilettanti tal-futbol fl-aħħar waslet il-partita tant mistennija Malta-Italja. Għall-ewwel darba f'numru ta' snin il-Ground Nazzjonali ta' Taqali mibjuħ kollu u kif jgħid it-Taljan it-tlieta filgħaxija mistennija sitwazzjoni ta' tutto eżawrito. Iżda id-dilettanti Maltin lil min se jmorru jaraw, lil plejers Maltin jew lill-idoli tagħhom li jilbsu l-flok blu. Li jużguru li fil-pajjiż jidher li hawn konsens l-ewwel Malta imbagħad l-Italja. Imma ġid dilettant tal-futbol ħafna ma nħu biċir li noqgħod hemmhekk naraħha. Min taħseb li jerbaħ? Minnu laqwaw. Taħseb li jerbaħ? Naħseb Malta. Taħseb li jerbaħ mal-Maltin jew Taljan? L-Italja. Ma min ħażhom? Mhux ma' Malta, ma trid ninżomm. Min taħseb li jerbaħ? Naħseb li nitilfu. Logħba ħatara? Mela le, Ma min ħażhom? mhux mal-Maltejn. Ma min taħseb li jerbaħ? Italjani jewx, tlieta, dak li żjed Tmur tara l-ground? Iva, Ma jina min ħażhom? well, ma Malta. Imma jidaw titta ma naħsibx li nirbħu. Ma naħsibx li nirbħu. Hemm ċans, dejjem. Ma nafx narajx. Pero ma Malta nżomm. Niprofa nara tamma. Min taħseb li jerbaħ? X-Italja. Ma min ħażhom? Mhux ma' Malta, mhux ovvja jew. Imma ibsa ħafna hu, issa naraw. Taħseb Italjani jerbħu? Hekk għandi f'moħħi u l-Italjani. Imma almenu mhux b'gow kbir ta' sitta, almenu. Diffiċli u biex jerbħu l-Maltin naħseb, ma forsi naqsu l-iskor, forsi tnejb xejn ngħid hekk. Biex il-Maltin. Nitolbu naqra lihom ħalli jmorru tajjeb hu. Ħadd fuq television se il-ground. Il-ground. Ma Malta ħażhom? Ma Malta żomm. Ovvjament wara riżultat diżappuntanti ta' nhar il-ġimgħa meta Malta tilfed bl-iskor ta' 6-0 kontra l-Bulgarija, il-pubbliku Malti qed jistenna reazzjoni mill-plejers Maltin. Jiena naħseb li għandna telfa żgħira. Ma żgħira ta' mhux Alla ħares qatt bħal ġralna l-ġimgħa l-oħra. Insomma, kellna raġun ukoll ħabba l-ground dak is-silġ, dak ir-rieħ, dak id-dulluvju kollu. Issa ħajkonna supporters il-qoċċa tagħna, il-Maltin u x'hekk. U s-supporters jiswaw ħafna għal-players. Orrajt, nżomma Taljani, imma lajjem Malti nżomma l-Maltinu mid-darba u elfu. Jien nħossni li mill-aħħar telfa li tlifna ħatta kbira ġafija. Vera għax is-silġ u mis-silġ u eċċer, imma ma nġibu skużi laqqasta. Iltqajna wkoll ma' raġel li għalkemm hu dilettant tal-futbol mhux se jkun qed isegwi l-partita bejn Malta u l-Italja, iżda se jkun qed isegwi partita oħra. L-Ingilterra għada. Preferi l-Ingliżi mill-Maltin. Ejja. Taħseb li jerbaħ ma' bejn Malta u Italja? L-Italja. Insomma, ma l-Ingliżi ma xorta nissapporta l-Malta. U parti mill-ground ta' Taqali kif jixraq se jkollha numru ta' partitanji Italjani li ġew Malta apposta biex jappoġġjaw lill-Azzurri. Italjani x'qed jistennew mill-partita? Questa è la prima volta che andiamo all'estero. È la prima volta a Malta? No, a Malta veniamo spesso. 2-1 per l'Italia. 1-3. 1-3 perché l'Italia che in questo momento è in forma, per il Brasile che ha fatto una gran partita. Dipende anche da Malta se si chiude, perché se si chiude diventa una partita difficile. U referita din il-partita moħħat ħlif l-Olandiż Serdar Gozobojuk li jibqa' nfakkar għal mod kif tratta il-coach tal-Groningen meta wara li għadda kummenti dispreċjattivi kontrih minflok urih il-karta l-ħamra ħareġlu band bil-kelma respect. Wieħed jittama li l-kelma respect tkun il-kelma li tiddomina l-Ground Nazzjonali ta' Taqali u minkejja li hija partita kompetittiva għaliex hija logħba ta' kwalifikazzjoni għat-Tazza tad-Dinja tas-sena d-dieħla tkun fuq kollox festa ta' futbol bejn it-tim nazzjonali tagħna, it-tim Malti u l-finalista l-Euro 2012 l-Italja. Min-naħa tagħna nawguraw kull suċċess lit-tim nazzjonali Malti. Avete visto inquadrato Pietro Ghedin.